It-tfassilu l-operat tas servizz ta' trasport bxejn għall-iskejjel u operazzjoni loġistika kbira għaliex irid jaħseb għall-istudenti kollha li jattendu fl-iskejjel tal-Gvern, tal-Knisja u l-Indipendenti mill-kindergarten sat-tmiem tas-sekondarja. Il-kap ta' loġistika ta' dan is-servizz, Vincent Kassar, qal li hemm kriterju ewlieni li l-istudenti jridu jissodisfaw biex ikunu intitolati għas-servizz. Jekk għandek iktar minn kilometru mixi mid-dar għall-iskola, se tkun intitolata trasport. B'kollox hemm aktar minn 33,700 student li jużaw dan is-servizz, spjega li l-konkurrenza hija akbar għall-iskejjel tal-Knisja u l-Indipendenti għal raġuni li l-istudenti tagħhom ikunu ġejjin minn firxa qusa ta' lokalitajiet meta mqabbel ma' tal-Gvern. Żied jispjega li jekk nieħdu l-iskejjel primarji tal-Gvern, il-maġġoranza assoluta tal-istudenti ikunu mill-istess lokalità u jgħixu sa kilometru bogħod. Osserva wkoll li b'mod ġenerali il-konkurrenza hija akbar fis-sekondarja għaliex fetajiet iżgħar hemm ġenituri li jippreferu li jwasslu lil uliedhom huma. Is-servizz huwa organizzat f'aktar minn 3400 rotta differenti. Is-Sur Kassar qal li jaħsbu wkoll għal ċirkustanzi partikulari bħal studenti b'diżabilità li jingħataw servizz aktar personalizzat. Waqt li l-benefiċċji ta' dan is-servizz huma ċari fosthom li jnaqqas mit-toroq mijiet ta' karozzi fl-istess ħinijiet u li jifranka lil ġenituri €100 fis-sena fi ħlas għat-trasport ta' uliedhom għaliex l-ispiża jagħmel tajjeb għalija l-Gvern, is-Sur Kassar jara valur ieħor fil-ħin li l-istudenti jagħmlu flimkien fil-vetturi, il-benesseri ta' tfal. Irrimarka li dan il-valur ġie saħansitra miżjud fl-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni. Opportunità lill-istudent li jkun ma' grupp ta' studenti ħafna drabi mill-istess lokalità jew lokalitajiet viċin fejn joqgħod li jista' jinterektja magħhom dawn il-grupp ta' tfal. Forsi anke l-ġurnata ta' qabel kien hemm xi problema ma' xi student, mhux qiegħed f'ambjent formali, qiegħed fuq van, seta' jiddiskutu, seta' jitkellem jew forsi kellu problema bil-homework pereżempju. Waqt li x-xufiera tal-vannijiet u x-xarabanks għandhom obbligi li jridu jsegu, il-kap tal-loġistika tas-servizz tat-trasport tal-iskejjel qal li anke il-ġenituri huma marbutin b'obbligi. Fakkar li jridu japplikaw kull sena u fil-ħin biex uliedhom jużaw is-servizz u li jkunu huma jew xi ħadd li jinominaw bħal nanniet jew carers li jakkumpanjaw lil uliedhom fil-waqfa minn fejn jitilgħu jew jinżlu mit-trasport.